b'xi ħaġa mhux xorta ħammutu min jaf kemm il-darba smajta di jew forsi qed inti stess u nifhem għax naħseb ħadd mu għalaw diment li ma jivvintaw xi ħaġa li nibqgħu ħajjin mijiet u eluf ta' snin. Jiena l-ewwel wieħed ma rridx għax min jaf kif inkunu sewwa, naħseb wara ċertu żmien inkun irid nitlaq. Imma insomma, naħseb l-iktar ħaġa importanti illi nimmissjaw meta noħorġu statements bħal daw jew nisimgħu statements bħal daw illi b'xi ħaġa xorta rrid immutu, kulu tpaxxax minn awwal ġol kaxxa. Huwa li ninsew kompletament il-kwalità tal-ħajja. Ngħid għalija jien u ħafna oħrajn bħali huwa kif ngħix iktar importanti milli kemm ngħix. Mela jiena pereżempju nippreferi ngħix ngħidu aħna 70 sena u sew milli 100 sena u l-aħħar pereżempju 30-40 sena nagħmilhom martirju. U dan huwa affettwat ħafna mir-responsabiltajiet, mill-għażliet, mid-deċiżjonijiet u mill-azzjonijiet illi nieħdu aħna stess. F'liema sens. Mela pereżempju jsibu illi min jibda jagħmel l-eżerċizzju b'mod regolari inaqqas iċ-ċans ta' mewt dak li jgħidulu bl-Ingliż all cause mortality bin-nofs. Mela jekk jien llum illi għandi 34 għandi ħanivvinta numru 25% illi mmut illum stess, jekk jien nibda nagħmel l-eżerċizzju mill-lum tajjeb b'mod regolari, bin-naqra ħannaqqas dak l-ammont dak 25% bin-nofs. Jiġifieri jekk illum għandi 25% ċans illi mmut, ħajinżlu għal madwar 12.5% illi mmut illum, sempliċement tajjeb għax qed nagħmel l-eżerċizzju regolari. Għax dan it-tip ta' eżerċizzju, speċjalment kif ħan iddiskutu illum, ħajnaqqas affarijiet bħal pereżempju iċ-ċans ta' diabete, pressjoni, mar tal-qalb, ta' kanċer, eċetera. Tgħidli però m'hawnx min illi jitrenja u jtieħ attakk tal-qalb, m'hawnx min illi jitrenja u sabulu hekk u ġralu hekk, da żgur illi hawn. Però anke dawk in-nies jekk naħsbu naqra, pereżempju jiena kelli wieħed mill-aqwa teachers illi qatt kelli f'ħajti. Naħseb uħud minnkom jafuh, is-Sur Walsh, tajjeb illi dan bażikament kien ħallina waqt li qed jiġri. Issa, dan is-Sur Walsh anka meta kien jallimna u konna nagħmlu l-prattika, apparti t-teorija miegħu, waqt il-prattika f'ċertu affarijiet kien jelibna. Għafolja konna studenti ta' 18, 19, 20, tajjeb, Alla jbierku, kien b'saħħtu, kien verament tajjeb imbagħad sena wara li spiċċajna aħna bażikament kien ħallina waqt li kien qed jiġri, tajjeb. Allura, tista' timmaġina dan is-Sur Walsh xi kwalità tal-ħajja għex illi kien għadu litteralment sa ma miet. Għadu qed jitrenja, għadu biżejjed nifs, biżejjed enerġija biex jibqa' dej, kumparat ma' xi ħadd illi forsi xorta mitbattak tal-qalb u xorta kien tamparu, imma l-aħħar ftit snin jew l-aħħar ħafna snin qatt tagħhom marit jew inkella pereżempju affettwat minn ħafna affarijiet li se taġab bidejh. Għax hemm affarijiet li naturalment ma nġibuhomx bidejna, l-exercise mhuwiex is-soluzzjoni ta' kollox, imma ħajtejjeb ħafna il-probabilità u ċ-ċansijiet li aħna ngħixu sew. L-istess fejn jidħol l-ikel, mela kemm il-darba ħandumu nitkellmu fuq kemm hemm ikel iktar sustanzjuż minn ieħor. Jekk jiena pereżempju nażel dieta mediterranja, kemm aħna xortina tajba qegħdin fil-Mediterran stess jaħasra u l-aktar ħaġa sempliċi li nistgħu nagħmlu huwa li niffollowjaw dieta mediterranja. L-Amerikani qed jippruvaw kemm jista' jkun idaħlu d-dieta mediterranja. L-Ingliżi mela aħna li qegħdin fil-Mediterran stess għalfejn qed nagħmlu bil-kontra, għalfejn aħna qed immorru għal dieta Amerikana jew dieta Ingliża. Tajjeb, allura mela pereżempju jekk insemmu affarijiet bħal ħut kemm hu li f'dak li jgħidulu omega 3 f'xaħmijiet essenzjali, daw kemm huma tajbin għall-ġilda, għax-xara, dwiefer, għall-għadam, għall-ġogi, għall-qalb. Jekk insemmu tipi ta' proteini li aħna mdawrin bihom, again nistgħu nerġgħu nsemmu l-ħut, laħam abjad, ammont kontrollat ta' laħam aħmar, bajt, Greek yogurt, tajjeb. Imbagħad jekk insemmu anke kwalitajiet tajbin ta' karboidrati, mela nsemmu pereżempju r-ross, għaġin f'ammont ikkontrollat, il-frott naturalment illi tantaw minn ibeżżana bih għax il-frott huwa mimli zokkor, fil-verità tajjeb tkun taf li il-karboidrati kollha f'ġisimna jissarfu f'zokkor u kemm hu aħjar li jekk nieħu xi frotta illi apparti li għandha zokkor naturali għandha ħafna vitamini, ħafna minerali, ħafna fiber illi għal daqsant mhux biss ħatejn lil saħħti, imma grazzi għal dak il-fiber ukoll jiena ħanintela biex innaqqas iċ-ċans illi jiena nkompli niekol. Apparti minn hekk nafu kemm il-fiber jista' jgħin għal min ikun constipated fost affarijiet oħrajn. Jiġifieri
ejja nirrealizzaw illi jisma' huma l-għażliet tiegħi illi ħajħollu jorbtu x'kwalità tal-ħajja ikolli, tajjeb, x'ċansijiet għandi li nibqa' b'saħħti biex jekk il-bambin irid nibqa' anke nkun hemm għal min inħobb, flok ma jispiċċaw iduru bija huma inkun hemm għal dak li huma għandhom bżonn, tajjeb. U apparti minn hekk, anka il-fatt illi jiena wkoll hemm ċans illi ntawwal iż-żmien li ngħix, kif qed ngħidu, again, l-ewwel wieħed jien mhux priorità kemm ngħix imma kif ngħix, iżda jsibu wkoll illi iva hemm ċans ikbar illi meta nażlu ċertu ikel u mhux ieħor, meta nikkontrollaw anke l-ammonti mela pereżempju it's okay, kif semmejna miljun darba, illi ngħid pereżempju jien naf il-ħadd fil-għaxija, s-sibt wara nofsinhar, ara inti meta tippreferi ħadd pizza minn flok selid, ħadd żewġ tazzin mal-ikel. Tal-kultant ħadd ma tfotta u għax nagħmlu b'mod regolari għat-tul ta' żmien. U għalhekk anke pereżempju l-membri tagħna ta' A New Better Life għalhekk inħeġġuhom illi jsibu minn tal-inqas darbtej fil-ġimgħa nofsija kollox exercises. Exercises illi primarjament jinvolvu illi aħna nużaw ċertu weights biex aħna anke insaħħu l-muscles tagħna bekk nollu l-metabolizmu. Meta ħansaħħu dan il-muscles anke ħannaqsu ċ-ċans illi jekk naqgħu innaqsu r-riskju illi nweġġaw. Awtomatikament dak li jkun ħajajd li qed nidher aktar fit, qed inħossni aktar b'saħħti, tejjibt in-nifs, so on and so forth. U imbagħad nikkolaboraw ma' dietitian, illi din id-dietitian ħa tagħmel pjan tal-ikel personali, tajjeb, jiddependi minn inti kemm tiżen, kemm għandek żmien, u forsi l-iktar ħaġa importanti li ma ikel tippreferi. Semmej diversi drabi l-ħut illum, imma jekk inti ma jogħġbokx il-ħut, di mhux se tgħidlek kull il-ħut bil-fors, hemm viżibilju alternattivi sewwa. Allura hemmhekk fejn jidħol pjan personali u anke ħadd tieħu consideration fejn tixtieq li tasal inti. Mela altru bniedem jixtieq pereżempju jżomm il-peace li għandu. Altru bħal maġġoranza assoluta nixtiequ li ntajru naqra xi ħam, inżidu toning, etc. U altru xi ħadd li forsi jrid iżid il-weight. Issa, il-maġġoranza assoluta tal-membri tagħna l-iktar target prinċipali li għandhom huwa li jeħilsu minn xi ħam żejjed, illi naqsu mill-istress, illi jorqdu aħjar, li jqumu aħjar, li jidħlulhom aħjar il-ħwejjeġ, tajjeb. U fil-fatt anka bħala etajiet normalment l-aktar membri illi jattendu b'mod regolari huma late 30s, 40s, 50s, 60s u għanna anka membri illi huma early 70s, tajjeb għaliex. Jista' jkun illi jiġi b'daru juġaw, bl-irkoppa tuġaw, bl-aksa tuġaw, whatever. U xogħol il-coach huwa illi ħajadatta dawk l-exercises biex aħna mhux biss innaqsu dak l-uġieħ, iżda anke nsaħħu l-muscles ta' madwar dawk l-areas fejn il-problemi, għax kif forsi taf diġà meta aħna nsaħħu l-muscles ta' madwar dawk l-areas anka is-saħħa tal-istess pereżempju irkoppa ħadd itjieb, tal-aksa ħadd itjieb, eċċetera. Insomma, daka as we go along waqt l-exercise sessions il-coaches ħajkunu qed jgħidulna eżatt x'se nagħmlu u kif nagħmluhom fil-każ partikolari tagħna. Hemm injuries illi naturalment l-ewwel irid ikun hemm l-intervent ta' fiżjoterapista qabel ma nibdew ċertu exercises da żgur, però fil-maġġoranza tagħna kulħadd ikollu fil-bidu xi jgħajmal hemm jgħajmalaw u grazzi għat training dawk l-affarijiet nindirizzawhom ukoll apparti naħarqu x-xaħam u nittownjaw. Issa, għandna min ukoll illi forsi preferi li jagħmel exercises mid-dar, għal daqsant fl-istess ħinijiet illi jsiru sessions minn nax-xahar, hemm 25 session fil-ġimgħa. Illi nerġa' nirrepeti minnhom nissuġġerixxu lill-membri tagħna li jiġu minn tal-inqas 2 jekk jistgħu jiġu 3 jew 4, even better. Daw l-istess sessions isiru anka live fuq Zoom. Ġifieri waqt li tkun qed issir is-session in-naxxar għandna setup tajjeb għandna sistema fej inti tkun qed tara l-coach u l-coach tkun qed tarak lura wkoll. Ħalli inti flok ma tara klif tas-session jew minix sejra ma nistax immur kemm sempliċement tidħol fuq il-laptop u tagħmilhom mid-dar. Hemm min kollha jagħmilhom mid-dar, tajjeb. Hemm min anke jagħmilhom recorded, ġifieri jekk jinserta minn daw il-25 session ma nsibux imqart nej li nistgħu nagħmluhom live dak il-ħin stess, jagħmluhom later on throughout the day għax daw l-istess sessions jiġu irrekordjati. Naturalment nippreferu li dak li jkun jew jiġi naxxar jew jagħmilhom live mid-dar għax li jkun hemm dik it-two-way communication dejjem hija aktar effettiva taf inti. L-ewwel net għax dak li jkun ikollu booking u allura hemm ħafna iktar ċans li aħna l-oġġett nagħmluh jekk ibbookjajnieh. Tajjeb jekk irriservajna posta f'dik is-session kemm jekk minn naxxar u kemm mid-dar. U apparti minn hekk inti importanti ħafna li jkollok nofsija fil-ġurnata illi tgħidin hija nofsija għalija. Mhux se ngħid issa mbagħad nara ta' jekk insib ċans
għax jekk insib ċans normalment ma jsir xejn għax dejjem ħansibu x'nagħmlu, mhux hekk? Jekk taħseb li nistgħu ngħinuk, jiena Matteus Grasso, coach u xjentist tal-exercise minn New Better Life, kemm tidħol bażikament fuq www.anbl.mt/questions ħatwieġeb ftit mistoqsijiet illi ħansaqsuk, ħalli nsuru nafuk naqra aħjar. Minn hemm diġà jibda jkollna idea fuq x'inhu l-aħjar pass jew l-ewwel jew it-tieni pass illi nagħmlu. U mbagħad jekk naraw li hemm xi programm jekk hemm xi sistema li tottalik, ħanfemuk x'inhuma daw l-options illi għandek, inti ħatażel xi ħaġa li tippreferi inti u naraw minn hemmhekk il-bambin irid. Jekk naraw illi il-każ tiegħek personali mhux ta' jdejna, jew aħjar l-ewwel tibda ma' xi professjonist ieħor fuq xi area oħra, ħan nirreferuk għand dak il-professjonist jew professjonista ħalli naturalment aħna nagħmlu dak li fl-opinjoni tagħna ikun l-aħjar, mhux hekk? Waqt li nawguralek ħafna saħħa u ħafna ġid, nawguralek il-ġurnata mill-aqwa. Niltaqgħu. U minn sieħbi wkoll ara fejnu qed jippassiġġaw. Niltaqgħu.